Ir-riforma nazzjonali li qed iressaq għad-diskussjoni l-Gvern favur tisjieħ tal-miżuri għal bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja intlaqat b'mod pożittiv minn bosta professjonisti ġejjin minn oqsma differenti. Josef Buġejja, is-Segretarju Ġenerali tal-akbar Union tal-ħaddiema f'pajjiżna, il-General Workers Union, iddeskriva din ir-riforma bħala essenzjali biex jintlaħaq bilanċ tant meħtieġ għal ħaddiema f'pajjiżna. Mawan News qal li jemmel ir-riforma mresqa mill-Gvern se jkollha lan mhux li tnaqqas il-produttività imma li billi tindirizza dak li ddeskriva bħala burnout fost sezzjoni ta' ħaddiema. Qal li l-għana ħari jibqa' diskussjoni biex ikollna ħaddiema aktar b'saħħithom u sereni u bekk tiġi eliminata l-inċidenza tal-ejja li fir-realtà tkun ir-raġuni ewlenija għal xiex tonqos il-produttività. Huwa essenzjali għax id-dinja tax-xogħol qed tinbidel kontinwament. U allura bħala nazzjon irridu nkunu avangard fejn nibdew daw l-affarijiet, daw il-proposti niddiskutuhom fuq skala nazzjonali, naraw il-xjaqbel għal kulħadd kemm għal min iħaddem kemm għal ħaddiema u nidħlu għal daw it-tibdil li huwa meħtieġ. Klim ta' tifħir u rikonoxximent għal dawn il-proposti waslu wkoll mill-Kummissarju għal promozzjoni tal-ugwaljanza, Rini Lajvira. Skont din id-diskussjoni hi importanti ħafna u fakret li l-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza ippubblikat diversi studji li juru l-bżonn tal-lif tal-ġenituri aktar b'saħħtu u anke remote working. Lajvira qalet li t-tisjieħ ta' dawn il-miżuri jindirizza l-bżonn tal-ġenituri għal aktar ħin ma' wliedhom, l-istress u anke lejja. Waqt li rikonoxxiet li diġà hemm leave differenti u li diġà hemm ħaddiema li jaħdmu bir-remote working, qalet li hu ċar li hemm bżonn aktar. Kompli tajt li bla dubju r-riforma li beda l-Gvern se tgħin ukoll għal aktar ugwaljanza bejn is-sessi f'dak li rigwardja responsabilitajiet tal-familja. Hija importanti ħafna nifeted din id-diskussjoni u li nisperaw illi twassalna biex naslu għal konklużjonijiet li verament jagħtu appoġġ lil familji. Verament jagħtu appoġġ. Issues li rridu nħarsu lejhom. Mawan News tkellem ukoll Filip Fenek, deputat President tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji, li faħħar din ir-riforma li qal li minnha nnifisha se ġġib bilanċ bejn il-bżonnijiet tal-ħaddiema u ta' min iħaddem. Waqt li esprima tama li r-riforma twassal ukoll għal diskussjoni dwar kif se jinqasam l-investiment finanzjarju biex jiżdied il-lif, fakkar li l-ħaddiem hu l-aqwa riżorsa tan-negozju u ta' min iħaddem u għalhekk hu fl-interess ta' kulħadd li l-ħaddiem ikun kuntent. Ikun hemm dal-bilanċ illi jkun hemm il-mistrieħ, però fl-istess ħin ħanaraw min se jġor il-kost ukoll għax il-produttività trid tibqa' għaddejja. Issa fejn jidħol remote working aħna narawha bħala opportunità wkoll.